Nila mela, wasal ajjien, iżda wasal determinat. L-ewwel għawim li għamli twal distanza f'baħar miftuħ minaj assistenza huwa Nila Juice, Malti. L-erba flaxija l-awim Malti Nila Juice irnexxilu jwettaq rekord dinji wara li hemm kważi 130 km mill-gżira tal-Inosa żgħawdex. Telaq it-tnej flaxija u dam jom għal madwar 52 siegħa. Matul din l-awma huwa kien akkumpanjat minn tim ta' 32 persuna. Fixlendi l-awim Malti ġi minn uħ minn numru ta' persuni la' uħ bċabċejpu għajat. Din l-awma saret bħala parti mill-inizjattiva tiegħu Wave of Change li tqajjem kuxjenza ambjentali u l-użu tal-plastik li jagħmel ħsara fil-baħar. Hekk kif tela' fil-bajja ta' Xlendi, Nila Juice ġie eżaminat u nstab li kien f'qagħda tajba wara hawnma mimlija sfidi minħabba l-kurrenti tal-baħar mar jiftaħ fl-ixkun tax-xampanja. Qabel l-awma li bdiet it-tnejn flaxija fuq il-gżira tal-Inosa, it-tfajla ta' Nil Lara proponitlu sabiex jiżżewġu. Intant brabta ma' din l-awma rekord il-Prim Ministru Roberta Bela awgura lil Nil u fisser l-awma tiegħu bħala waħda li tixhed id-determinazzjoni, il-kuraġġ u l-perseveranza. Anke l-President ta' Malta George Vella feraħ lil Nil u spjega kif jammira r-reżiljenza li wera l-awwim Malti. Għalli jittama li l-awma ta' Nila Juice tqanqal iżjed kunxjenza dwar l-użu tal-plastik madwar id-dinja.